Membri fil-kabinett ta' Joseph Muscat għandhom verżjonijiet differenti dwar x'għandu jagħmel il-gvern mal-kumpaniji li skont ir-rapport ta' Philip Xiberras provdew konkos ħażin fl-isptar Mater Dei. L-oppożizzjoni qed tinsisti li dawn il-kumpaniji li skont ir-rapport jgħid li sar frodi jiġu blacklisted u jitwaqfu l-kuntratti li għandhom mal-gvern. Iżda l-gvern ta' Muscat għal raġuni li jafu qed jagħżel li ma jieħux din id-deċiżjoni. Fil-fatt jidher ċar li l-membri tal-kabinett ta' Muscat jinsabu skomdi għall-aħħar iwieġbu din it-tip ta' mistoqsija. Ministru, mistoqsija. Taħseb li parlamentari kieku bil-alkohol. dwar il-kumpaniji li semmew fl-inkjesta? Ministru, taħseb li Prim Ministru, mistoqsija. Mistoqsija, taħseb il-kumpaniji li semmew fl-inkjesta brabta mal Ministru, taħseb li l-kumpaniji li semmew fl-inkjesta dwar il-blok? Jeżistu wkoll verżjonijiet differenti ta' x'għamel il-gvern bir-rapport ta' Xiberras. Skont Owen Bonnici dan intbagħat diġà lill-Avukat Ġenerali u lill-Pulizija. Aħna għaddejna rapport l-istituzzjonijiet u nistennew minn għandhom. Iżda skont Charles Mangione, il-gvern għadu se jibgħat dan ir-rapport. Il-gvern ħajibgħat dokumentazzjoni lill-Pulizija, lill-AG u lill-NAO. Bis-silenzju l-verżjonijiet differenti dwar dan ir-rapport u ċar li l-gvern jinsab daru mal-ħajt u qed jiddefendi lil xi ħadd. Min-naħa tiegħu Michael Falzon li bħalissa jinsab f'nofs kontroversja brabta mal-iskandlu tal-proprjetà fi Strata Zecca fil-Belt qal li se jimxi skont ir-rapport mingħajr ma ta' dettalji. Naħseb li wieħed irid jara l-eżitu, ir-rapport huwa dak li hu nimxu fuq.